Il-budget 2026 l-akbar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna se jkompli jsaħħaħ l-investiment fil-qasam soċjali u fil-volontarjat, żewġ pilastri ewlenin li jġibu l-għaqda solidarjetà fil-komunitajiet tagħna. Dan ġie spjegat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg waqt żjara li għamlu fiċ-Ċentru tal-Volontarjat Jake Vella f'Raħal Ġdid. Huma tennew kif il-Gvern qed ikompli jpoġġi lil-laqdiet mhux governattivi u lill-volontieri fiċ-Ċentru tal-Politika Soċjali tiegħu billi alloka fondi rekord aktar minn 2.5 miljuni taħt 6 skemi differenti immexxija mill-Kunsill Malti għall-Volontarjat. Diversi skemi dawk eżistenti li se jkunu qegħdin jerġgħu jidħlu fis-seħħ is-sena d-dieħla fosthom ta' tax credits illi jingħataw lil kumpaniji privati imma wkoll sistemi ġodda ta' kif aħna qdiet volontarji li qed insemmu aħna fost l-oħrajn fid-diżabilità u fl-animal welfare dawk li jkollhom rati speċjali fuq id-dawl u l-ilma. U dan ser ifisser li konna 81 għaqda volontarja oħra li se jaraw differenza fil-kontijiet tagħhom ukoll. Skema ġdida tirreferi għat-titjib tal-binijiet tal-għaqdiet volontarji fejn issa jkunu jistgħu jtejbu l-faċilitajiet tagħhom biex joffru servizzi f'ambjent sigur u modern, waqt li sal-aħħar ta' dan ix-xahar se titnieda Strateġija Nazzjonali tal-Volontarjat li se tistabbilix il-viżjoni u d-direzzjoni għall-iżvilupp sostenibbli tas-settur. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg ħabbret li għall-ewwel darba se jiġu allokati €1 miljun biex vittmi tal-vjolenza domestika jkollhom akkomodazzjoni alternattiva. Proġett li jikkumplimenta x-xogħol li jsir minn NGOs li jipprovdu shelters temporanji li wkoll jiġu mejjuna mill-Gvern. Buttigieg qalet il-miżuri kollha tal-budget li jwiżnu lill-familji, il-pensjonanti, l-istudenti u n-negozji huma xhieda tal-kompetenza ekonomika u fiskali ta' dan il-Gvern. Budget 2026 ser ikompli jinvesti fil-qasam tal-ugwaljanza. Hemm aktar minn 4 miljuni li huma allokati għad dekasteru li jien responsabbli minnu sabiex inkomplu mmexxu l quddiem l-aġenda riformista tagħna l-Gvern. Hemm li nfosthom hemm skema tal-housing li se nkunu qed ngħinu lil aktar vittmi tal-vjolenza domestika illi jsibu post affordabbli meta jkunu għaddejjin miċ-ċirku vizzjuż ta' separazzjoni u anke meta jkun hemm l-abbuż. Għaldaqstant se nkun inħabbru aktar dettalji fi żmien li ġejjin, però li huwa żgur li dan il-Gvern se jkompli jmexxi l quddiem l-aġenda tiegħu sabiex nassiguraw li jkollna Malta ugwali.